F'pajjiżna huwa stmat li madwar 30,000 ħaddiema full-time u part-time qed jaħdmu f'lukandi, ristoranti u servizzi oħra ta' ospitalità matul l-istaġun tal-festi. Dan ħareġ waqt żjara li għamel id-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Ian Borg fil-lukanda Fenicia fil-Furjana. Hawnhekk iltaqa' mal-impjegati u personalment irringrazzjahom ta' xogħolhom f'wieħed mill-aktar żminijiet impenjattivi tas-sena. Id-Deputat Prim Ministru Borg esprima gratitudni għad-dedikazzjoni bla waqfien tal-ħaddiema fis-settur tat-turiżmu u rrikonoxxa l-isforzi indispensabbli tagħhom biex jiżguraw li kemm ir-residenti kif ukoll it-turisti f'Malta u Għawdex igawdu lejliet l-ewwel tas-sena. Sar enfasi fuq l-impenn tal-Gvern li jirrikonoxxi u jappoġġja lil dawk li għandhom irwol kritiku fl-istorja ta' suċċess turistiku ta' pajjiżna. Preżenti wkoll kien hemm il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Karlo Mikallef u rappreżentanti tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u r-Ristoranti.